Il-Gvern għaddej b'ħidma sabiex tkompli tissaħħaħ il-ħidma favur il-ħarsien tal-kundizzjonijiet tal-ħaddiema fuq il-postijiet tax-xogħol. Fil-fatt bħalissa għaddejja sejħa ta' reklutaġġ għal uffiċjali ġodda li ħarsu l-kundizzjonijiet tal-ħaddiema. Dan bilan li d-Dipartiment għar-Relazzjonijiet Industrijali fuq il-post tax-xogħol isaħħaħ l-infurzar sabiex dejjem jiġi assigurat li l-kundizzjonijiet u drittijiet tal-ħaddiema jiġu mħarsa. Matul is-sena li għaddiet, id-Dipartiment investiga l fuq minn 1000 każ ta' allegat ksur fil-kundizzjonijiet tax-xogħol jew ksur ta' drittijiet tal-ħaddiema. Ix-xogħol tal-uffiċjali tad-Dipartiment huwa li jwettqu investigazzjoni u dmirijiet oħra relatati mal-infurzar marbuta mal-liġi għar-relazzjonijiet industrijali fuq il-post tax-xogħol. Il-Ministru responsabbli mid-dialogu soċjali Carmelo Abela qal li jemmen li huwa ir-rispett reċiproku bejn il-ħaddiema u min iħaddem li jkomplu jagħtu l-kuraġġ u l-konfidenza lill-Gvern li l-ekonomija terġa' tikber fil-livelli ta' qabel il-pandemija. Imma li aħna rridu naraw li kulħadd ikun miexi kif suppost, miexi mal-liġijiet u li qed jagħti lill-ħaddiema tiegħu dak li huma ħaqhom. Għalhekk jiena nappella lil dawk il-persuni li qed ifittxu xogħol li huwa challenging, li joffri sfida biex japplikaw ħalli bekk huma wkoll ikunu qed jikkontribwixxu biex f'pajjiżna il-ħaddiema jieħdu dak li huwa ħaqhom u nagħmlu ċert li kulħadd ikun qed jimxi mal-liġi. Il-Ministru Carmelo Abela ringrazzja lit-tim preżenti ta' uffiċjali tad-Dipartiment għar-Relazzjonijiet Industrijali u ħeġġeġ iżjed żgħażagħ jaqbdu din il-linja li toffri karriera fil-qasam ta' investigazzjonijiet marbuta mal-post tax-xogħol.